Atroċi iżda neċessari kien b'dan il-mod li dak li wettaq l-istraġi f'Oslo iddeskriva l-azzjonijiet tiegħu. Dan joħroġ minn kummenti tal-avukat tiegħu lejliet tal-ewwel dera tar-raġel fil-qorti. Ħareġ ukoll li r-raġel li fuq Facebook kien imniżżel bħala Kristjan u konservattiv kellu djarju sħiħ li fih irrakkonta jum b'jum ta' kif ippjana l-attakk. Qal li dan kien qed jagħmlu għaliex ma jistax jara l-Ewropa tinħakem mill-Musulmani u l-Marxisti. L-aħħar darba li kiteb f'dan id-djarju kien wara li beda l-esplużjonijiet u qal li bħalhom seta' jagħmel 20. Qal li huwa stess ippjana li jkun arrestat għaliex irid isir famuż. Intant in-numru ta' persuni mejta issa qabeż id-design. 7 huma l-vittmi tal-esplużjoni fiċ-ċentru ta' Oslo, iktar minn 80 minnhom huma żgħażagħ li nqatlu fuq il-gżira ta' Utøya. F'din il-gżira li fiha kien qed isir il-kamp politiku miż-żgħażagħ tal-Partit Soċjal-Demokratiku, il-qattil libes ta' pulizija u ġabar grupp minnhom biex ta' parsi jispjegalhom dak li kien qed jiġri f'Oslo. Iżda minflok dan l-istess raġel li ftit qabel kien poġġa l-bomba ħdejn il-bini tal-gvern qabad jispara fuqhom. Wieħed wara l-ieħor, dan ma sjaw nofs jispara bla xkiel e kif l-attenzjoni baqgħet fuq l-esplużjoni fil-kapitali. Waħda mit-tfajliet illi salvaw tat ix-xhieda tagħha ta' dak li ġara fuq l-internet. Ġi raġel u qal jien pulizija, kont mal-art, ma ċċaqlaqx għamilta bir-ruħi mejta. L-oħrajn qalulu biex itihom prova li vera pulizija, imma l-qattil qabad jispara. Reġa' karga l-arma u kompla jispara, spara lil dawk li kienu ħdejja. Dejt naħseb li daqshekk, issa qiegħataw u spiċċa kollox, ħajoqtolni. Twerżiq aktar sparar, imma jien bqajt ma ċċaqlaqx. Għamilt xi siegħa hekk. X'inftaħt għajnejja rajt li kelli żewġ katavri fuqi. Huma salvawni, kienu l-anġli protetturi tiegħi. Minn dakinhar tal-massakru mijiet inġabru fiċ-ċentru ta' Oslo fejn bi fjuri, xemat u ħinijiet ta' riflessjoni fakru l dawk li mietu.